Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. F'Jannar li għadda n-numru ta' dawk li ġew f'pajjiżna kien aktar minn 136,000. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wrew li kien hemm żieda ta' aktar minn 76,200 meta mqabbel ma' Jannar tas-sena l-oħra. F'Jannar tas-sena l-oħra fil-fatt ġew kważi 60,000 turist. Min din l-istatistika tal-NSO ħareġ li kważi 125,000 ruħ ġew f'pajjiżna fuq btala, il-bqija ġew għal raġunijiet oħrajn fosthom għax-xogħol. F'Jannar aktar minn 41% ta' dawk li ġew fartna bħala turisti kellhom bejn il-25 u l-44 sena, filwaqt li aktar minn 31% kienu mill-grupp ta' età ta' bejn il-45 u l-64 sena. Ftit aktar minn 42% ta' turisti ġew mill-Italja, mir-Renju Unit u mill-Polonja. It-total tal-jieli li qattaw turisti f'pajjiżna żdied b'79% meta mqabbel ma' Jannar tas-sena l-oħra. F'Jannar li għadda total tal-jieli kien jgħod kważi 1,032,000. Il-medja tal-jieli mqatta kienet ta' 7,6. In-nefqa ta' turisti f'Jannar li għadda qabżet id-99.1 miljun euro. Din tfisser żieda ta' aktar minn 52 miljun meta mqabbel ma' Jannar tas-sena l-oħra.